Huma ftit l-omiċidji li seħħew f'Malta b'motiv ta' serq. Fl-isfond tal-aħħar omiċidju li seħħ ta' Sliema fejn inqatlet koppja u li kollox jindika l-instirqla d-deb, l-istoriku dwar il-kriminalità Edi Attart spjega ma' One News kif l-ewwel qtil irreġistrat f'Malta minħabba serqa kien 200 sena ilu. F'dik imsejħa bħala invażjoni f'darek fejn suppost u għall-aktar post sigur kien inqatel Assis. L-ewwel wieħed imur lura għall-1806 meta fin-naxxar kien inqatel Assis dun għal-wiċċ u d-delitt sar fid-dar tiegħu fit-triq il-Għaqba in-naxxar. Attarti jispjega x'jista' jwassal biex ħallil li daħal bejt biex jisraq jispiċċa jtemm ħajjed ħaddieħor. Hawn min imur bi pjan premeditat biex joqtol. U mbagħad ġieli jiġri wkoll li l-persuna tinaraf u ikollu iwettaq omiċidju biex ma jinqabadx. Ma dan l-istazzjon, l-istoriku dwar il-kriminalità jgħid li l-aħħar darba li nqatlu nies f'darhom waqt serqa kienet inċidentalment koppja wkoll. Dan ġara 20 sena ilu f'Santa Luċija. L-aħħar omiċidju ta' din ix-xorta seħħ f'Santa Luċija fi frar ta' 20 sena ilu meta koppja irritornat id-dar mill-festa ta' San Pawl. Kien hemm in-nies ġo darhom, rabtuhom u din il-koppja instabet 7 ijiem wara, Ġiġi u Ġuża. Il-koppja f'Santa Luċija kienet mietet f'gata u minn dettalji li ħarġu qabel is-serqa il-ħallelin kienu qegħdin jixorbu l-gażin nazzjonalista tal-istess lokalità u damu nofsija fid-dar fejn qelbu u serqu madwar 1000 lira Maltin. Huma saħansitra qabadhom laċċ u xorbu l-ħalib u anki pejpu sigarett. Dan it-traċċi li ħallew kienu importanti biex ittieħdet id-DNA. Mistoqsi anki dwar il-qtil tal-Pulizija Roger De Battista waqt hold-up f'Fera ta' Bank f'ta' Farsina f'Ħallqurmi, Edi Attart jitkellem b'ċertu dettall fuq dak li ġara f'Novembru tal-2001. Qal li dan kien każ rarissimu fejn pulizija nqatel biex issir is-serqa. Roger inqatel biex il-ħallilin iwettqu s-serqa, mhux inqatel Roger waqt li l-ħallilin kienu qegħdin jaħarbu. Dan l-aħħar każ li semma Edi Attart kien qajjem xokk kbir fil-pajjiż. Il-Kuntistabli Roger De Battista kien sarlu funeral kbir war li nqatel kiesaħu biret fl-entratura tal-bank. Il-ħallelin kienu serqu l-flus u ħarbu fejn ħallew il-karozza l-bot mill-bank u telqu b'karozza oħra. Fil-karozza li ħallew kien hemm il-flus li serqu bil-linka l-ħamra. Bl-istess kulur ċabsu jdejhom ta' qtil innoċenti ta' pulizija li kien qed jaqdi dmiru.